Kienu approvati l-bidliet għall-att dwar l-Enemalta. Bidliet li fi kliem il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi għandhom lan li modernizzaw il-korporazzjoni. Għal dawn il-bidliet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista votat kontra wara li sejħed division. Meta kien qiegħed jala id-dibattitu l-Ministru Mizzi żvela li numru ta' investimenti strateġiċi fl-Ewropa u li minnhom mistennija jgawdu kumpaniji Maltin għandhom jitħabbru fil-jiem li ġejjin. Mizzi tkellem ukoll dwar diversi proġetti li mbarkaw fuqhom l-Enemalta u l-Gvern u fisser kif il-fatt li pajjiżna se jkollu taħlita minn fejn jieħu l-provvista tal-enerġija huwa vantaġġ kbir. Il-pjani tal-Gvern sabu l-kritika negattiva ta' kelliem wara ieħor tal-Partit Nazzjonalista. Fosthom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami li f'diskors animat insista li l-Gvern qiegħed ibih l-Enemalta. Anke jekk il-Gvern Malti se jkollu maġġoranza assoluta ta' isħma, Fenekadami baqa' jinsisti li l-investiment li l-kumpanija Shanghai Electric Power għamlet fl-Enemalta mhuwa xejn għajr privatizzazzjoni tal-istess korporazzjoni. Beppe Fenekadami kien kritiku ħafna wkoll taċ-Ċina u skontu mhux diffiċli ssib sħab minn dan il-pajjiż. U da m'għandux problema, 100 miljun għal pajjiż li għandu popolazzjoni wieħed minn kull erba' mid-dinja, wieħed minn kull 4 miljuni minn 5 nies fid-dinja huwa Ċiniż. Hekk qed jagħmlu. Iċ-Ċina tmur l-Afrika, tmur is-Central Africa, tmur il-West Africa u tixtri territorju kbir daqs Malta. Waqt li Beppe Fenekadami kien qiegħed jitkellem l-eks Ministru George Pullicino għajjar lill-Ministru Mizzi Purċinell. Honorable George Pullicino, Honorable George Pullicino, il-kelma Pulcinell mhix kelma parlamentari. Jekk jogħġbok tajdix, ma nerġax ngħidlek dal-boħra. Id-dibattitu dwar l-Enemalta ingħalaq il-ġimgħa wara jiem ta' interruzzjonijiet mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista b'talbiet kontinwi għar-ruling u sejħiet għall-kworum.